it-tema tal-mewt li tintrigani ħafna u għalhekk għażilt din il-poeżija fil-fatt. Mewt. Noħroġ minn dik it-toqba barra fix-xemx sabiħa. Fuq il-għeliqi tħaddar fil-ġonna kollha fwieħa. Hemmhekk il-ward iħeġġeġ b'qalbu miftuħa beraħ. Dak il-għasel safi, dak il-għasel bnin. U hemm madwar il-ftila tixel idur ħlewwa ta' farfett ċkejken qisu tal-fidda. Imur xi brejn fil-botu jarġa' lejn dak il-ilsien tan-nar li jiġbdu leħ bla ħniena bħal magħmul ta' saħħar. Jgħaddi minn ġenb għal ieħor. Is-sħana tagħmel bih, imil, jimbaram, jaqa'. Iżda jqum minnu fih. Jimxi donnu fis-sakra, jitried fuq saqah. Madlonk taraħ jistaħja, ifarfar dawk ġwien ħajħ u jarġa' lejn id-dija, ħafif daqs vleġġa imur. U bejn xewqan u mbażża mal-ilsien qarrieq idur, sakemm il-ħedla tirbħu ma jafx iżomm il-fuq. U hemm fin-nar ta' xewqtu item ħajtu maħruq. Fil-letteratura maħniex privi minn poeżiji li jitkellmu fuq il-mewt minn eleġiji b'mod ġenerali u anke fuq il-mewt ta' xi ħadd b'mod speċifiku. Imma din ta' Dunkarm mewt hija eleġija mod ieħor. Imqasma fuq 3 strofi u b'versi li mhumiex regolari. Tiglorifika mill-farfett li Dunkarm isejjaħlu ċkejken. Mela mhux talli u farfett u allura delikat u fin u fraġli imma huwa ċkejken. U f'dan is-sens huwa iktar vulnerabbli allura. Il-kliem stess u r-ritmu tal-poeżija bilbu bħal fjamma hekk narhom jiena tal-inqas. U din il-poeżija tolqotni għax qisha film. Bħal film li jibda bix-xott tal-bidu, b'xott wiesa, il-poeżija titlaq mill-ftuħ u mill-vastità u telenka l-elementi makrokosmiċi tan-natura bħax-xemx u l-ġonna u l-għeliqi. U hawnhekk iħaddem kliem li jimplika immensità bħal tħaddar u kollha u beraħ. Imbagħad fit-tieni strofa bħalma f'film insibu il-close-up, il-poeżija tibda tiżżumja, tibda tiffoka fuq is-suġġett innifsu li hu il-farfett. U dan il-farfett qed idur madwar il-ftila. Din ix-xena l-ewwel tidrilna innoċenti anzi ħelwa, kif jgħidu stess ħlewwa ta' farfett. Fil-fatt jiddiskrivih bis-similitudni qisu tal-fidda għax hu prezzjuż bħalli kieku sħana tibdlu u trendih xi ħaġa oħra forsi iktar prezzjuża wkoll. U l-istess bħalma fl-alkemija mela l-materjal jinbidel fieħor prezzjuż permezz ta' sħana pereżempju, din il-maġija tal-alkemija tal-proċess li bih xi ħaġa ordinarja tinbidel f'xi ħaġa straordinarja, xi drabi b'modi li ma nistgħux nispjegawhom. U din il-ġibda lejn il-farfett lejn il-fjamma tinbidel f'logħba mbagħad għax jersaq leha u jmur lil minnha u hekk il-farfett verament qed jilgħab man-nar hawnhekk tolqotni ħafna xbija tal-ilsien tan-nar kif jgħidilna. L-ilsien tan-nar qablu mal-magħmul ta' saħħar u jispikka dan l-element manipulattiv tan-nar, is-seħer maġiku u traġiku li jibda isir aktar imminenti u perikolus li jkun ta' theddida l min jersaq wisq viċin tiegħu. Il-logħba tal-farfett lilna issirilna luttu u din iżbuħija kollha tal-farfett u anke tan-nar innifsu li ngħiduha kif inhi fjamma hija sabiħa tixel u ġvera tinbidel fi traċedja. U nifmu l-mewt, dini il-mewt li kien qed jitkellem fuq għal-ħin kollu u donnu ma rajniex ġejja u meta tiġi taħsadna u tina dexa għax dejjem hekk il-mewt fil-fatt u ġvera meta tasal dejjem taqbadna fuq siq waħda u qatt m'aħna lesti għaliha, inevitabbli kemm hi inevitabbli.
Bl-Inglis ngħidu drawn like a moth to a flame. U hemm raġunijiet diversi għal dan, forsi għax il-farfett jinġibed lejn id-dawl tal-qamar li jgwidah, forsi għax id-dawl tal-fjamma jerħi l-istess frekwenzi tad-dawl li terħi il-farfett mara fil-fatt, u forsi wkoll għaliex dejjem ifittex id-dawl bħala kumpass. It-tema tal-mewt li tintrigani ħafna u għalhekk għażilt din il-poeżija fil-fatt. Din l-inevitabilità tal-mewt tirrestrinġina daqskemm toffrilna possibiltajiet oħra. Aħna li aħna fraġli bħal farfett, aħna li nimbidlu bħalu, aħna li l-mewt inevitabbli għalina daqskemm hi inevitabbli għalih.